Alla l-missier ried li kull bniedem isir jafu personalment. Beda bil-poplu ta' Iżrael. Imbagħad bil-profeti beda juri li hu Alla ta' kull bniedem. Fil-milja ta' żminijiet ġie fostna li bent Alla bħala bniedem. Parti mill-missjoni tiegħu kienet li jurina l-wiċċ ta' Alla, il-qalb kollha ħnina tal-missier. Illum aħna ġejna biex ngħidulu grazzi u nfaħruh ta' dan il-privileġġ li narfuh bħala Alla uniku u Salvatur tagħna wkoll. Nagħtu bidu billi nqumu bil-wieqfa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U tieżis qegħdin nagħlqu dawn il-festi tal-inkarnazzjoni Alla li jsir bniedem u li jidħol fid-dinja tagħna, fl-istorja tagħna, fil-familji tagħna. B'din il-festa, b'din is-solennità tal-Epifanija tal-Mulej, id-dera tiegħu lil maġi u lilna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-wirja tiegħu lilna u biex narfuh ftit iktar fil-ħajja tagħna, jew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbuh ikollu ħnina minna. Nitolbu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
eleison. Christe eleison. Gloria in excelsis Deo. Nitolbu. O Alla, inti l-lum b'kewba mexxejt il-ġnus u għarraftom lill-ibnek il-waħdini. Fil-ħnina tiegħek għatina li aħna li diġà rafniek bis-saħħa tal-fidi, naslu biex nitaxqu bejk wiċċ imwiċċ fis-sebħ tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-sebħ tal-mulej jiddi fuqek. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Ħaj jiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal, jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara dlamijiet jiksbu l-art
u sħab isbet il-popli. Iżda fuqek jiddi il-mulej u s-sebħ tiegħu ifittx fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slatem fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u wara. Il-koll miġburin ġejjin għandek u lidek ġejjin mill-bot u bnietek iġorruhom fuq id-dirajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek. Għax fuqek taqa' l-kotra tal-ġid tal-ibħra u dana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġma qatt jattuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn Seba jiġu, mobbija bid-demb u inċens u jxandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika il-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Tħaddar fjiemu l-ġustizzja, islim kotran sa ma jintemm il-qamar, isalta minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Islatan ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali, islatan ta' Seba u ta' Saba qotjiet iġibulu, iqimuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Għaxu jeħles l-fqir u jsejjaħlu u l-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħen għaddajef għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Il-ġnus kollha tal-art jatuk qima mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie rivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri mill-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla, inqumu bil-wieqfa. Rajna l-kewba tiegħu tila u ġejna nqimu l-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Maddes skont San Mattew. Meta twiled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twiled Sultan tal-Lud. Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sama bihom u tħawwatu Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kittiba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija.
u huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta u int Betlehem art ta' Ġuda, le m'intix li żgħar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi imbagħad sejjaħ lil Maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih derritilhom il-kewba, bagħathom Betlehem u qalilhom morru staqsu sewwa għat-tifel u meta ssibuh ejjew għiduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li simgħu lis-sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tila bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba ntlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija, inxteħtu fl-arti immuh, fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, teb, inċens u mirra. Imbagħad billi kienu mwissijin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-Mulej. Nibqgħu bil-wieqfa għat-tħabbira tal-festi. Esis hoti, der fostna septalmule, o sei paider samayer jaiji, pseta u gloria gbira. Tu lissena kolla flimkien mal-Knisja, aħna nejxu il-misteru tas-salvazzjoni tagħna li jilħaq il-qofol tiegħu fit-tliet ijiem imqazza tal-għid li fihom niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Fil-5 ta' April se nejxu mal-Knisja kollha il-ferħ tal-għid il-kbir li xerret ma' kull imkien fid-dinja. Iżda kull nar taħat il-Knisja tistedinna biex nejxu dan il-ferħ tal-għid, għax kull nar taħat il-Knisja tiċċelebra il-misteru tal-fidwa tagħna u tfakkarna li l-mulej bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Marbutin ma' din il-festa tas-salvazzjoni tagħna. Fit-18 ta' frar niċċelebraw l-imqaddis ta' Randan imqaddes. Fi 17 ta' Mejju emitlu mulej fis-sema. Fl-24 ta' Mejju niċċelebraw għid il-50 li jala iż-żmien tal-għid
il-kbir tal-mulej. Fil-31 ta' Mejju, is-solennità ta' Trinità Qaddisa. Fih is-7 ta' Ġunju, is-solennità tal-ġisem u id-dem ta' Kristu. U hemm imbagħad fid-29 ta' Novembru l-ewwel ħadd tal-Avvent, meta mill-ġdid mal-Knisja nibdew ngħixu il-misteru tas-salvazzjoni tagħna. Il-Knisja tħabbar ukoll il-misteru tal-Eid meta matul is-sena tiċċelebra il-festi tal-Imazza Verġni Marija, Omm Alla u Omm il-Knisja, tal-Apostli u tal-Qaddisin, tal-Martri u tal-Rajja tal-Erwi u tal-Verġni. U kull meta tagħmel it-tifkira taħu tnaħi il-mejtin. Waqt li tagħti tifħir ġie glorja u ratti l-ħajr lil mulej Ġesu li kien li hu u li jibqal dejjem sit iż-żminijiet u sultan tal-ħolqien kollu. Għalxejn ikun twilet Ġesu f'Betlem, għalxejn ikunu marru r-rajja jarawh, għalxejn il-maġi illum fil-Vanġelu smajna li mxew mixja mill-vant biex jiltaqgħu biex jaraw, biex ifittxu s-sinjal li kien moħbi taħt il-kewba jekk aħna ma nagħmlux l-esperjenza li għamlu huma. Jekk tibqa' storja li nirrakkuntaw nieħdu gost biha u ma ssejx l-istorja tagħna. Importanti li ssir l-istorja tagħna ta' kull wieħed u kull waħda minna, importanti li inħossu fina fil-qalb tagħna, fil-moħħ tagħna, fl-esperjenza nisranija tal-ħajja tagħna. Inħossu li verament Ġesu qiegħed hemm, Ġesu twieled. Skużawni. Ġesu twieled, Ġesu qiegħed hemm u Ġesu jagħti sens lill-ħajja tagħna, lill-esperjenzi tagħna, lill-ġrajiet tagħna. U tant kienet importanti dejjem fil-Knisja li f'diversi postijiet, ma speċjali fin-nord tal-Ewropa, marbuta mal-festa tal-lowm, l-Epifanija tal-Mulej, il-Rivelazzjoni tal-Mulej, joħorġu mill-parroċċi, qabel kienu joħorġu saċerdoti, llum joħorġu żgħażagħ lajċi, lebsejn ta' slaten maġi u jduru id-djar kollha. U jiktbu mal-bibien ta' djar, forsi ġili rajtuha, minn sifer fin-nord tal-Italja, pereżempju fl-Awstrija jew il-Ġermanja. Jagħmlu s-sinjal tas-sena 20 u 26 issa. 20 fil-bidunet u 26 fl-aħħar. Imbagħad bejniethom ipoġġu littrej b'ismijiet ta' slaten maġi. Ipoġġu littra C għal Gaspar, ipoġġu littra M għal Melchior u jpoġġu littra B għal Baltasar. Imma dawn it-tlet ittri fin-nofs tal-annu tas-sena 2026 aktar milli jfissru l-ismijiet ta' tliet slaten maġi ifissru li Alla li Kristu ibirek din id-dar. Kristus si għal Gaspar mansjonem din id-dar
Melchior emme mansionem benedicat. Baltasar, benedicat, ibirek. U għalfejn jagħmluh dan, għalfejn din it-tradizzjoni hekk sabiħa illi għadek taras, għallum anki tmur fis-sajf taraw miktubejn bil-ġibs fuq il-bibien daw l-ittri. Għalfejn din it-tradizzjoni sabiħa? Għax jemnu huma konventi illi jekk l-esperjenza tal-miliet li qegħdin nagħlqu llum ma titħolx ġo kull familja, ġo kull dar, allura tibqa' storja illi aħna niftakru, illi aħna nistennew li tiġi kull sena, imma ma tbiddel xejn fil-ħajja tagħna. Illum il-maġi jagħtuna metodu, jagħtuna stejl kif il-ħajja tagħna nisranija tista' tkompli tikber. Il-maġi jaraw fenomenu, tiġrilhom xi ħaġa, jagħmlu esperjenza. X'kien dan il-fenomenu? Naturali. Jaraw kewba. U aħna lilna ma jiġrulniex fenomeni naturali. U aħna lilna ma jiġrulniex esperjenzi li bħal maġi irridu nfittxu l-ispjegazzjoni tagħhom għax ma nafuwiex. Tinqala xi ħaġa fil-familja illi inti ma tafx xi tfisser, tinfixel, tifxlek, m'għandekx kontroll tagħha. U bħal maġi, ġewwa fina bħal maġi, nkunu nixtiequ insibu t-tifsira, is-sinifikat ta' dak li jiġrilna, tal-esperjenza li ngħaddu minnha. Tista' tkun esperjenza ta' diffikultà li ngħixu, forsi mal-ġirien, jew forsi mal-raba tagħna, ma ta' ġewwa, forsi mal-istess tfal tagħna, jew mal-istess raġel jew mara tagħna. Ma nippruvawx infittxu spjegazzjoni aħna u ngħidu imma għalfejn lili. Bħal maġi aħna wkoll nitilqu fi vjaġġ. Importanti li nitilqu fi vjaġġ. Importanti li nfittxu. Importanti li nippruvaw nsibu tifsira li tixraq lil bniedem, li tixraq lilna għal dak kollu li jiġrilna. U dawn il-maġi x'jagħmlu? Biex ifittxu lil xi ħadd li jispjegalhom dak li ġralhom din l-esperjenza. Imorru jħabtu fil-palazz ta' Erodi. U aħna wkoll imsejħejn biex imorru nħabtu il-bieb ta' xi ħadd li jista' jgħinna. Issa aħna ħafna drabi immorru għand it-tabib, immorru għand l-avukat, immorru għand il-perejt, immorru għand il-counselor. Dan kollu nagħmluh bħal maġi biex dawn jagħtuna ftit dawl, jagħtuna ftit spjegazzjoni dawn in-nies, dawn l-esperti fuq il-ġrajja li ġratilna, fuq il-problema d-diffikultà li għandna. Imma kemm il-maġi u kemm Erodi flimkien mal-iskribi jindunaw illi ir-raġunament tagħhom, it-tifsir tagħhom mhux biżżejjed. Il-perejt, l-avukat, in-nutar, it-tabib jista' jagħtik id-dawl tiegħu l-idea tiegħu. Id-dawl fuq dak li ġralek. Imma d-dawl fuq l-istorja umana tiegħek, id-dawl fuq ir-ruħ tiegħek, id-dawl fuq l-ispirtu tiegħek, id-dawl fuq is-sens tal-ħajja tiegħek, la jagħtiwlek it-tabib, la jagħtiwlek l-avukat, la jagħtiwlek in-nutar u lanqas il-perejt. Imma min jagħtiwlek? Il-kelma tal-Alla. U għalhekk Erodi flimkien mal-iskribi ifittxu fil-kelma tal-Alla biex jaraw x'tgħid il-kelma tal-Alla fuq din il-ġrajja, fuq il-ġrajja tal-kewba, fuq din l-esperjenza. X'tgħid il-kelma tal-Alla fuq dak li jiġrili lili, fuq dak li għaddej minnu bħalissa, fuq l-inċertezzi tiegħi bħalissa, fuq il-biżat tiegħi bħalissa. X'tgħid il-kelma tal-Alla? X'tgħid il-kelma tal-Alla fuq id-diffikultà li għaddej minna bħalissa fil-familja? X'tgħid il-kelma tal-Alla? U jeħtieġ li aħna nfittxu dan id-dawl tal-kelma tal-Alla. Mhux biżżejjed ir-raġunament tagħna, mhux biżżejjed Erodi u l-iskribi, dawn ikollhom bil-fors jirreferu għall-Iskrittura. U l-Iskrittura tagħtihom id-dawl. Tagħtihom id-dawl. U tgħinhom f'dik l-esperjenza isibu lil Ġesu. Tgħinhom jindunaw li dik il-kewba hija Ġesu. Dik l-istorja li għaddej minna bħalissa hija Ġesu. Tgħidu li Ġesu f'din it-tbatija,
f'din id-diffikultà, f'din il-bqijwa. Ġesu qiegħed hemm, x'imkien qiegħed hemm. Id-diffikultà l-kbira fejn hi? Illi aħna ma nibqgħux infittxuh, li aħna nagħmlu bħal Erodi nibqgħu bil-qiegħda. Li aħna minn għalina konvinti bl-idejat tagħna, bil-konvinzjonijiet tagħna, minn għalina m'hemm xejn ġdejd. Ma jista' jagħtina xejn ġdejd Alla u l-kelma tiegħu fuq l-istorja tagħna, fuq il-ħajja tagħna. U allura lek jagħmel sens illi niċċelebraw il-festej matul is-sena kif għadna kif smajna. Fi kliem ieħor niċċelebraw il-ħajja kollha ta' Ġesu matul is-sena. Mhux sempliċement biex infaħru lil Alla. Alla m'għandux bżonn li jkun fiċ-ċentru kontinwament tal-attenzjoni tagħna. Alla mhux bniedem, mhux xi ħadd jieħu għalih. Imma Alla u xi ħadd li lilna kontinwament jagħtina dawl fuq l-istorja li ngħaddu minnha. Alla u kontinwament moti għalina biex lilna jgħinna nindunaw, jagħti sens lil dak kollu li aħna ngħaddu minnu. Għaddej mhix għaddej, hemm Alla fih. U trid issibu mhux bir-raġunament tiegħek, trid issibu bl-għajnuna bid-dawl tal-Iskrittura. U meta nsibuh dan kif ġralhom il-maġi, aħna wkoll bħalhom ngħixu l-esperjenza tal-umanità realizzata, tal-bniedem realizzat. Il-bniedem realizzat minnu? Il-bniedem realizzat u dak illi m'għadux inkwetat bih innifsu. Illi m'għadux inkwetat bil-problemi tiegħu. Immu l-bniedem moti, totalment moti. Kif jagħmlu l-maġi taw rigali, deb, inċens, mirra. Kif jagħmlu l-maġi jinżlu hemm verb qawwi, jinżlu jimteddu mal-art biex jaduraw lil Ġesu. Mogħtijin kollha kemm huma għal xi ħadd ieħor, għal Ġesu, għal Alla. Din hija r-realizzazzjoni, il-fulfillment, dan hu l-ferħ, din lena illi l-kol kemm aħna nfittxu. U għalhekk il-Vanġeli jgħidilna għaddew minn triq oħra. Ġifieri għaddew minn triq oħra? Inbidlu. L-esperjenza tal-kewba meta fittxew fuqha, meta pruvaw jifhmu s-sinifikat tagħha, meta fittxew fl-Iskrittura u l-Bibja tagħhom id-dawl fuqha, meta laqgħethom din l-esperjenza ma' Ġesu, allura imorru lura minn triq oħra, ma jibqgħux l-istess. U dan hu l-mod kif aħna nikbru il-mod fil-fidi, mod ċikliku. Ma tiġrix darba din l-istorja fil-ħajja tagħna, imma tiġri kull darba li aħna nippruvaw nfittxu li nifhmu fid-dawl tal-Iskrittura esperjenza li tkun ġratilna. Jew nitolbu lil Mulej li jrid jagħtina d-dawl din l-epifanija, li jrid jirrivelalna, jagħti sens lill-istorja tagħna, lill-ġrajiet tagħna, lill-esperjenzi tagħna. Jew nitolbuh biex jagħtina wkoll id-don tal-umiltà, id-don tar-riċerka, id-don tax-xewqa li nsiru nafu illi kellhom il-maġi u li waslithom lill-maġi biex jiltaqgħu bihom. Nistqarru dak li nemmnu, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Nisel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni. U sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema. Qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda Qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' spilli ċej. Amen. Ħuti Eżis,
Alla jdawwalna bil-kelma tiegħu. U bil-persuna ta' Ġesu li der qudiem id-dinja bħala l-feddej, imqawwijin bil-fidi li rċevejna fil-magħmudija. Nitolbu biex aħna wkoll inkunu wlied id-dawl billi ngħidu dawwal il-ġnus kollha mulej. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għall-Knisja biex tiddawwal minn Kristu l-mulej u twassal il-bnedmin kollha id-dawl tal-Evanġelju, nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex jgħozzu l-ġustizzja u s-sliem u jibnu dinja li fiha l-bnedmin ineħħu kull differenza li tifridhom, nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għal dawk li tilfu l-fidi jew it-tama tagħhom fik biex aħna ngħinuhom jerġgħu jsibu d-dawl tal-Evanġelju bl-imġieba tajba tagħna, nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Għalina li nistqarru lil Kristu bħala Alla u bniedem biex nadurawh bl-emejjel tal-imħabba tagħna lejn ħutna, nitolbu. Dawwal il-ġnus kollha mulej. Missier, nitolbuk tilqa' dawn it-talbit tagħna għalina u għall-bnedmin kollha. Ħaqqadna aktar bħala aħwa fid-dawl ta' ibnek Ġesu illi jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nibqgħu bil-wieqfa. Bħalma l-maġi ġabu r-rigali lil Ġesu, ejjew bimħabba naħsbu x'nistgħu nofrulu aħna bħala rigali li bihom narfuh bħala Alla u Salvatur tagħna. Waqt li nresqu l-offerti lill-artal inkantaw flimkien.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek, maħniex se nofrulek iżjed debb, inċensu, mirra, iżda lil-Ibnek Ġesu Kristu, li taħt ixbijat ta' dawn l-offerti huwa sagrifikat u motililna bħala ikel, u li jgħix wi-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xira. Sewwa xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġit għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int illum dawalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni. U bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut, int fejjaqtna bis-sebħ ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla età. Għaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Spiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed,
lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqoftan Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadejja tiegħek benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali, Manuel u Tarċisja Ċefaj, Manuel Saliba u Carmelo Haber li joġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-mamudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek irxu xtaw għal ħajja. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, futna l-mejtin kollha. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Sant Ursula Verġni u Martri, u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħirsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Xtiek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu il-paċi li xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu, id-dawl, il-kewba tagħna, saħansitra fuq id-dnub tagħna. Danu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna, li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-sab tiegħi. Issa jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-maġi ivvjaġġaw kilometri sħaħ biex jaraw lil Ġesu fil-waqt li aħna għandna lil Ġesu ftit passi biss il-bot mid-dar tagħna. Għalhekk ejjew nersqu ta' spiss biex nirċievu lil Ġesu. Waqt li nersqu għat-qarbin b'vuċi waħda inkantaw flimkien.
nitolbu. Mulej, mexxina dejjem u kullimkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex f'fema safja narfu l-misteri qaddisa li fihom għoxbok tagħtina sem u nirċevuhom kif jixraq bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Ringrazzjak, Eċċellenza, li dalodu kont magħna din l-Ewkaristija fl-Epifanija tal-Mulej u jalla l-kol kemm aħna nilqgħu dan il-messaġġ li l-esperjenza tal-maġi nagħmluha l-esperjenza tagħna. Ħafna drabi naħsbu li aħna qed nofru xi ħaġa lil-Mulej, imma hu li jagħtina lilu nnifsu biex jakkumpanjana fil-ħajja tagħna. Ta' dan nirringrazzjawk. Xi avviżi għall-komunità tagħna, infakkar li dalodu mill-10:15 sal 11:30 ser ikonna lil Don Vince Pafija disponibbli għal dawk li jixtiequ jersqu għas-sagrament tal-qrar. Kif tafu, mal-bullettin tal-ġimgħa li għaddiet tqassam l-envelop għall-istrina lill-katedral fil-waqt li nirringrazzja lil dawk kollha li s'issa offrejtu l-offerta tagħkom, nirringrazzjakom tal-ġenerożità tagħkom, kull min jixtieq jipparteċipa id-dħul minn din l-istrina ser imur biex nagħmlu l-lift ġdid fis-sagristija li tant huwa meħtieġ. Tistgħu twasslu l-offerta tagħkom għal ġbir fil-quddies jew inkella tgħaddu l-envelop lil volontiera li jqassmu l-bullettin. Għal koppji illi ser jitolbu s-sagrament tal-Magħmudija fix-xhur ta' Jannar u Frar, ġentilment mitlubin jinformaw l-uffiċċju parrokjali biex jitħejjew il-ġranet tal-laqgħat ta' preparazzjoni. Wara il-waqfa għal ġranet tal-miliet, il-ġimgħa li ġejja nerġgħu naqbdu r-ritmu fil-ħidma pastorali. Għalhekk infakka li għada it-tnejn fis-7:30 ta' filgħaxija tiltaqa' l-komunità Ewkaristika fis-sala tal-parroċċa. Nhar it-tlieta fil-5:30 tkompli l-lezzjo divina fil-kappella tal-Irxoxt. Nhar il-ħamis li ġej fil-5 ta' wara nofsinhar ikompli l-katekiżmu tal-years 1, 2, 3, 4 u Form 1. Fil-waqt li nhar il-ħamis fis-6:30 il-laqa għall-adolescenti ta' Form 2. Nhar il-ġimgħa imbagħad fis-6:15 laqa tal-adolescenti ta' Forms 3 u 4, fil-waqt li l-ġimgħa fis-7:30 il-laqa għaż-żgħażagħ 15+. Is-sibt li ġej fil-5 laqa l-Abbatini, is-sibt fis-6:30 laqa l-koppji miż-żewġin fis-sala tal-parroċċa u s-sibt li ġej fit-8:15 ta' filgħaxija il-laqa għall-Arajjes fis-Santwarju ta' Pinu. Imbagħad bħala għada ġimgħa fil-5 ikun hemm katekiżmu għal years 3, 5, 6 u Form 1 u min nista' nħabbru illi l-laqa li jmiss għall-anzjani u r-romol din id-darba se tkun fix-xara it-23 ta' Jannar, il-karozza tibda tiġbor lin-nies fit-8:30 ta' filgħodu. Fl-aħħar nett, is-Soċjetà Filarmonika Leone qiegħda tfakkar il-50 anniversarju mill-ftuħ tal-każin tagħha u t-Teatru tal-Opra Aurora permezz ta' numru ta' attivitajiet matul din is-sena. L-ewwel fosthom il-kunċert Aurora Resound e Royal Talkies Encore li ser issir is-sibt 24 ta' Jannar. Aktar dettalji jidhru fil-ħarġa tal-bullettin li jmiss. Il-Mulej magħkom. Jekk ukoll. Alla li sejħilkom id-dlamijiet għad-dawl tiegħu tal-għaġeb, fit-tjubiet jagħtikom il-barka tiegħu u jwettaqkom fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Amen. Amen. Lilkom li b'qalb waħda qegħdin timxu wara Kristu li llum der fid-dinja bħala dawl jiddi fid-dlam, jagħmilkom ukoll dawl għal dejjem. Amen. Jagħtikom li wara din il-ħajja taslu għand Kristu Sidna li hu dawl minn dawl kif ferħ kbir waslu għandu l-maġi li mxew mal-kewba sakemm sabuh. Amen. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
Radio Katedral, stazzjon tal-komunità li xandar fuq il-frekwenza ta' 90.9 fl-FM.